Il-Pulizija għaddejja bitfittxija intensiva żewġ tirġiel barranin brabta mal-attentat tal-qtil ta' raġel Tuneżin li seħħ il-ħamis li għadda fil-Furjana. Fi stqarrija l-Pulizija ppubblikat ir-ritratt tas-suspettat ewlieni Omar Mohammed Hussein Mustafa, Libjan ta' 32 sena, flimkien ma' ritratt ieħor li ttieħed minn kameras tas-sigurtà li juri l-aggressjoni li seħħet il-ħamis li għadda għal ħabta ta' 8:30 ta' filgħaxija. L-identità tas-suspettat ieħor li hu mmarkat b'ċirku aħmar u bi fliexkun tal-birra fidu għadha mhix magħrufa. Il-vittma nstab mitluf minn sensieħ b'daqqiet ta' arma li taqtaw bil-ponta fi triq il-Meratur il-Furjana bl-aggressuri jaħarbu immedjatament minn fuq il-post. Il-vittma ġiet ċertifikat li ġarrab ġrieħi gravi, tant li għal xi ħin kien ukoll fil-periklu li jitlef ħajtu. Il-Pulizija qed titratta dan il-każ bħala attentat taqtil. L-investigazzjoni dwar dan il-każ qed jitmexxew mill-Pulizija tad-Distrett tal-Belt. Il-Pulizija qed tappella biex kull min għandu x'informazzjoni dwar dawn iż-żewġ tirġiel jagħmel kuntatt magħha anke b'mod unanimu permezz ta' numri 119 jew 21224 jew inkella direttament mal-Assa tal-Belt Valletta fuq in-numri 2294 3101 jew 2294 3114.